Nselmilkom u nilqakom għal dan il-video. Illum se nitkellem ftit dwar l-aħħar programm li kellna mill-kampjonat tas-Serja. Programm li ovvjament ta' ċertu fatti, ħansejħilhom hekk, fejn kellna l-Inter u Roma li kienu l-uniċi timijiet minn ta' quddiem li kisbu 3 punti. U ovvjament fil-preżent huma l-aktar żewġ timijiet li jidhru li għandhom ċertu konsistenza mit-timijiet ta' quddiem. Però ovvjament naħseb il-punt prinċipali ta' dan il-video huwa l-kriżi li għaddejjin minnha iċ-Champions Renjanti Napoli. Kriżi li forsi deret tal-ewwel darba fil-telfa li Napoli sofrew fiċ-Champions League kontra PSV Eindhoven ta' 6-2 fejn hemmhekk ovvjament kixfet id-difetti kollha li għandu t-tim immexxi minn Antonio Conte u minkejja l-rebħa li l-Partenopej kisbu kontra Inter fil-konfront dirett li bħal donnu xeħtet fil-ġemp it-telfa li sofrew fl-Olanda fil-logħbiet ta' wara Napoli komplew bil-sensiela negattiva u it-telfa li sofrew fit-ġimgħa kontra Bologna naħseb kienet il-ċiraża fuq il-kejk għat-tim ta' Conte. Jidher biċ-ċar li Napoli mhumiex it-tim li kienu s-sena l-oħra minkejja l-kampanja akkwisti enormi li wettqu matul is-sajf. U bħalma dejjem sħaqt jiena tim l-istaġun li għadda laħaq livell mhux mistenni minnu tant li spiċċa eventwalment rebaħ il-kampjonat minkejja ma kienx wieħed fost il-favoriti. Ovvjament bl-akkwisti li għamlu jisom bħal tilfu dik il-maġija li kellhom l-istaġun li għadda u issa letteralment jinsabu fi kriżi totali. Meta wieħed iħares lejn il-karriera ta' Antonio Conte malajr jazzarda jgħid li meta jibda jkun hemm dik tip ta' frizzjoni bejnu u bejn id-dressing room il-futur ta' Conte kif jgħidu huwa miktub. It's a writing on the wall. Jiena għandi ammirazzjoni kbira lejn dan il-coach, ovvjament huwa ex Juventin kien dak li beda iċ-ċiklu ta' 9 kampjonati infila għal Juventus, allura għandi ċertu ammirazzjoni u simpatija leh, però naħseb li bid-deċiżjoni li ħa matul is-sajf meta kien kważi ċert li se jingħaqad ma' Juventus u mbagħad iddeċida li kif jgħidu t-Taljani jagħmel dietro front u jibqa' man Napoli naħseb hemmhekk wettaq autogol kbir li issa ovvjament qed iħalli il-frott mill-aspett negattiv. Ma nistax ma nitkellimx fuq Atalanta, tim li fl-aħħar staġuni taħt it-tmexxija ta' Gianpiero Gasperini kien forza ewlenija fil-futbol Taljan u anke fil-futbol Ewropew, tant li rebħu l-Europa League. Ovvjament wara t-telfa li soffrew telfa umiljanti f'darhom kontra Sassuolo bl-iskor ta' 3-0 ma kienx hemm dubju li l-futur ta' Ivan Juric kien ukoll miktub u dan ġie kkonfermat fil-jum ta' tnejn meta Atalanta iddeċidew li jitterminawlu l-kuntratt u jaħtru lil Raffaele Palladino minfloku. Jiena fil-programm li intella f'din il-paġna dejjem sħaqt is-sorpriża tiegħi kif dal-coach li qatt ma kisebx riżultati ta' barra minn hawn, kulħadd jaf it-temperament negattiv li għandu bħala karattru jirnexxielu jikseb kuntratti bħalma kiseb pereżempju fl-istaġun li għadda meta Roma ħattruh
fil-kariga wara li keċċew il-Daniele De Rossi. U matul dan is-sajf jiena bqajt sorpriż kif Perkassi u Paljuka iddeċidew li jaħtru lilu biex jieħu t tmexxija tat-tim minflok Gasperini. Il-fatti tawni raġun, mhux għax jiena xi Nostradamus, però forsi għandi ftit intelligenza fil-futbol u kapaċi naqra s-sitwazzjoni. Ovvjament naħseb taħt Palladino Atalanta ħajerġgħu jirpiljaw, għalkemm forsi mhux ħajkunu t-tim li kienu fl-aħħar staġuni, però naħseb żgur li ħajkunu aħjar milli kienu s'issa f'dan l-istaġun. Juventus li fl-opinjoni tiegħi iddiżappuntaw fid-derbi, li ta' Spalletti tidher, però ovvjament għadu kmieni wisq biex l-ex ċiti tan-Nazzjonal Taljan iħalli t-timbru tiegħu fuq Juventus. Jiena xorta waħda nibqa' nisħaq li Juventus ma jistgħux jibqgħu jilagħbu b'dil formation kif qed jilagħbu ta' 3-4-2-1 għax mhix qed tħalli l-impatt. Jiena naħseb li eventwalment Spalletti ħajiddeċiedi li jilgħab jew bil-4-2-3-1 li fl-opinjoni tiegħi hija l-aħjar formation għall players li hemm fl-iskwad tal-Juventus, jew inkella bil-4-3 biex ovvjament idaħħal ukoll il-Cup Miners fin-nofs. Cup Miners li mindu qed jilgħab fit-trio ta' wara ikollu prestazzjonijiet pożittivi u nittama bħala supporter Juventin li kif Spalletti jiddeċiedi li jaqleb għal erba' wara u ovvjament huwa jkollu jilgħab fin-nofs, ir-rendiment tiegħu jkun aħjar minn dak li kien matul l-istaġun li għadda u fil-bidu ta' dan l-istaġun. Inter u Roma, żewġ timijiet li bidlu l-coach, xettiċiżmu li kien hemm fil-bidu tal-istaġun ħabba kivu. Naħseb li supporters interisti issa qed jafdaw lil dan il-coach żagħżugħ li hija l-ewwel esperjenza tiegħu ma' tim kbir, però s'issa jidher li kienet imħaatra ħansejħilha hekk ta' Marotta li qed tirnexxi. Gasperini li ovvjament qed jipprova jimplementa l-logħba tiegħu ġo tim ġdid u forsi fl-aħħar logħba li kellhom Roma bdew jidhru l-ewwel sinjali tal-logħba ta' Gasperini. Ovvjament il-kampjonat għad fadallu ħafna logħbiet jintlabu, għandna Milan li ddiżappuntaw meta tilfu vantaġġ għand Parma u kellhom jikkuntentaw bid-draw, u naħseb li anke hawnhekk minkejja li Milan mhumiex qed jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet Ewropej għadhom ma laħqux dik il-livell ta' konsistenza li wieħed jistenna minn għandhom, u Allegri nemmen li jrid jaħdem iktar fuq il-moħħ tal-plejers tiegħu biex jirnexxielu jikseb dik il-konsistenza ħalli eventwalment Milan ikunu wieħed mill-isfidanti għar-rett tal-kampjonat. Ovvjament kellna ħafna riżultati ta' draw, speċjalment fil-jum tas-Sibt, 3 drojiet ta' xejn b'xejn, il-logħb kemm xejn monotonu u boring, però naħseb li l-iktar il-highlight ta' tmiem il-ġimgħa fl-Italja kienet it-telfa ta' Napoli bħalma sħaqt fil-bidu ta' dan il-video, u wieħed ma jridx jieħu xejn b'sorpriża jekk fil-jiem li ġejjin ikun hemm żviluppi partikolarment dwar il-futur ta' Antonio Conte, x'anke r-rimarki li għadda wara l-logħba wara t-telfa xeħtu dubju dwar il-futur tiegħu taħt il-Vesubju, u jiena li kieku kelli nilgħab imħatra naħseb li Conte din is-sena mhux ħajjkol il-panettone ġewwa Napoli. Però ovvjament iż-żmien jista' jtina raġuni jew le. Jiena llum min-naħa tiegħi daqshekk, nispera li sibtu dan il-kummentarju tiegħi fuq il-futbol Taljan interessanti. Nistedinkom biex tkomplu segwu l-paġna tagħna b'kontenut mill-aktar innovattiv u informattiv dwar il-futbol kemm Ewropew u anke f'Malta, u nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa tajba.